Minn Marzu ta' din is-sena l-Uffiċċju tal-Passaporti ħareġ mal-20,000 passaport bis-sistema biometrika tat-tielet ġenerazzjoni. Sistema li kif spjegalna s-Senior Principal Officer Ignatius Ċantar toffri sigurtà ġdida. Third generation huwa l-aktar passaport b'ċippa avvanzata li jew bħalissa. Hija ċippa aktar secure mill-passaporti li kellna qabel u taħżen fiha bażikament l-istess informazzjoni li kellna qabel. Però d-differenza qiegħda li biex wieħed jipprovi jaċċessa b'mod mhux legali tkun aktar diffiċli minħabba l-features ta' sigurtà li fiha. Bħal passaport biometriku tat-tieni ġenerazzjoni li ddaħħal fl-2010 minn barra l-informazzjoni fuq il-persuna din iċ-ċippa iżomm ukoll ritratt tal-applikant u l-marki ta' swaba. Informazzjoni li tista' tkun importanti biex taċċerta l-identità ta' persuni mal-fruntieri. Ċantar fakkar kif is-sistema biometrika bdiet tintuża fl-2008 u minkejja t-titjib fis-sistema il-passaporti l-antiki jibqgħu validi. Sissa minn Marzu saru madwar 20,000 passaport ġdid. Però xorta min għandu passaport li mhuwiex ta' third generation jista' jsarraħ rasu en il-passaport huwa sigur, ġifieri m'hemm nebda problema li wieħed jgħid isma' għax il-passaport li għamiltu qabel Marzu nibdlu, il-passaport jibqa' validu għal 10 snin. Minn kemm ilu joħroġ il-passaport biometriku fl-2008 l-ammont globali ta' passaporti maħruġa ilaħħaq madwar 285,000. Fi sforz biex in-nies tinqed aħjar, għall-ewwel darba mill-ewwel ġimgħa ta' April Identity Malta estendiet il-ħinijiet tal-uffiċċju tagħha tas-sajf li wassal għal kiewijiet u ħinijiet ta' stennija iqsar minn sjuf oħra. Barra minn hekk iddaħlet skema li permezz tagħha min japplika l-passaport fix-xhur l-inqas impenjattivi, jiġifieri bejn Settembru u Marzu, igawdi minn ħlas inqas ta' 10 euro u b'hekk il-ħlas ikun ta' 70 u mhux 80 euro. Skema li wkoll ħallit il-frott hekk kif l-ammont kbir ta' applikazzjonijiet fis-sajf niżel u żdied fix-xhur iktar kwieti ta' bejn Jannar u Marzu.